Mit-2 ta' Mejju se jitneħħew kważi l-miżuri kollha ta' mitigazzjoni kontra l-COVID-19 hekk kif issa pajjiżna qed jersaq lejn żmien ta' normalità b'responsabbiltà. Dan ħabbru d-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearne f'konferenza tal-aħbarijiet. Però issa mit-2 ta' Mejju ħankunu qegħdin inneħħu l-miżuri kollha ta' mitigazzjoni illi qed fadal ħlief għal dawn li ħansemmi issa. Il-kunċett irid ikun illi fil-ġimgħat li ġejjin immorru għal normalità b'responsabilità. Mit-2 ta' Mejju wkoll se jkun neċessarju li jibqgħu f'iżolament biss dawk il-persuni li jirriżultaw pożittivi għal COVID-19. Dawn jagħmlu test wara 7 ijiem u jkunu jistgħu joħorġu jekk jirriżultaw fin-negattiv. Din ir-regola se totta l kulħadd imlaq ma jew mhumiex. Mit-2 ta' Mejju l-kuntatti primarji kollha mhux se jibqa' jkollhom l-obbligu li jibqgħu fi kwarantina. Lanqas dawk li jgħixu fl-istess dar ma' persuna pożittiva huma se jkunu obbligati li jqogħdu kwarantina, iżda fit-tielet ġurnata wara li joħroġ il-każ pożittiv għandhom jagħmlu test sabiex iħarsu saħħithom u ta' dawk ta' madwarhom. Minn nhar it-Tnejn li ġej mhux se jibqa' obbligatorju li fl-iskejjel tintlebes il-maskra. Il-maskri se jibqgħu obbligatorji biss fl-isptarijiet, fil-kliniċi, fid-djar tal-anzjani u fuq it-titjiriet bl-ajruplan. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearne qal li n-numru ta' persuni li jinsabu fl-ITU bil-COVID baqa' stabbli. Illum ġew irreġistrati 249 każ ġdid ta' COVID-19. Anke dan in-numru huwa aktar baxx minn numri rreġistrati fl-aħħar jiem u ġimgħat. Bħalissa huma 2 il-persuni li qegħdin fl-ITU minħabba l-COVID-19. Minn daw kollha li bħalissa qegħdin l-isptar huma biss 39 li qed jirċievu trattament għal coronavirus. Id-Deputat Prim Ministru stqar li l-politika tal-Gvern f'dawn l-aħħar xhur ta' pandemija kienet li s-saħħa tingħata priorità. Huwa nnota kif Malta hija waħda mill-pajjiżi li għandhom l-ikbar rata ta' tilqim. Stqar kif issa l-mira hija li sa 2 ta' Mejju tkun ġiet offruta t-tieni doża tal-booster lill-anzjani kollha li għandhom aktar minn 80 sena. Dwar li vjaġġar se tibqa' s-sistema ta' żoni ħomor u dawk ħomor skuri, dan anke b'konformità ma' dak li jiġri fil-kumplament ta' pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Iżda mit-2 ta' Mejju l-qudiem il-Passenger Locator Form magħrufa bħala il-PLF mhux se tibqa' neċessarja. Testijiet mingħajr ħlas se jibqgħu aċċessibbli u se jibqgħu miftuħin iċ-ċentri ta' Boffa, Ħalqormi, Mater Dei, Pembroke, Burmarrat u Għawdex. Il-helplines ukoll se jibqgħu disponibbli u l-ħinijiet mit-2 ta' Mejju l-qudiem se jsiru mis-7 ta' filgħodu sa 8 ta' filgħaxija mit-2 sas-Sibt u l-Ħadd sal-4 ta' wara nofsinhar. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci stqarret kif in-numru ta' persuni li jiddaħħlu fl-ITU minħabba l-COVID-19 huwa l-istatistika li l-iktar turi s-suċċess li wieħed ikun qed ikollu kontra l-firxa tal-virus għax dan joffri stampa ċara tas-sitwazzjoni. Hija spjegat ukoll kif il-vaċċinazzjoni qed tnaqqas in-numru ta' dawk li jmutu b'kawża diretta tal-COVID-19. Jekk tħares lejn id-data bejn Marzu mill-bidunet ta' 2020 sa 18 ta' April ta' din is-sena, rajna li kellna 76% overall ta' dawn l-imwiet li kienu relatati mal-COVID bħala direct underlying cause, jiġifieri il-COVID kien qed jikkaġuna l-imwiet. Jekk inħarsu naqra lejn ġara dan l-aħħar, aħna qegħdin naraw li f'Mejju, f'April, il-każijiet li kellna li mietu kellna 51.3% minnhom li l-COVID kien bħala direct cause tal-imwiet.